Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jinsab fi Brussell għas-Summit tal-Partit Popolari Ewropew, summit importanti għal mexxejji Ewropej li matulu ġiet diskussa s-sitwazzjoni fl-Ukrajna, l-immigrazzjoni u l-isfidi li ġib magħha u anke temi oħrajn bħas-saltna ta' dritt u l-importanza li jkollna Ewropa tas-sew soċjali. F'messaġġ lil media fit tmiem is-summit il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa għalhekk li għandna bżonn li anke f'pajjiżna flusna jintefqu bl-aħjar mod u mhux jitberbqu fuq deals korrotti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li jeħtieġ li jkollna istituzzjonijiet li jaħdmu u li jkollna gvern iffukat u mhux aljenat fit-taħwit li ħoloq huwa stess. Kelli l-opportunità anki nwassal messaġġ ma' sħabi mexxejja Ewropej fuq l-importanza li l-gvernijiet jirrispettaw propju dawn id-drittijiet ċivili, id-drittijiet tal-persuni mhux biss li jkunu jistgħu anki juru id-diżapprovazzjoni tagħhom meta jkun hemm abbużi sfaċċati mod partikolari imma wkoll illi jkunu jistgħu anki allura mhux biss jipprotestaw imma jwasslu il-messaġġ tagħhom kif għandna propju sfortunatament f'Malta għadha kbira l-mod kif il-Gvern Malti Robert Abela fuq quddiem jibqa' jipproteġi l-kriminali, jibqa' jipproteġi lil dawk illi minkejja li jaf u magħhom li l-affarijiet mhux qegħdin insiru sew u ma sarux sew jibqa' jiddefendihom akkost ta' kollox. Preżenti għas-summit tal-EPP fi Brussell kien hemm ukoll il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen.